Papers illi sirna nafuh nerġa' ngħid mill-Panama Papers għaliex ħadd minn dawk l-esponenti li kienu qrib il-Partit Nazzjonalista jiena nażarda ngħid mhux qrib kien hemm minnhom illi kellhom karigi tant importanti li jirrappreżentaw l-istat tagħna anke bħala ambaxxaturi barra minn Malta illi ħadd ma ġie quddiem u ddikjara xi forma ta' interess. Jiġifieri qabel nhar it-tnejn ħadd ma ġie u qal in-nisma' jiena jista' jkun illi għandi x'interess partikolari f'dak kollu li qed jiġri. Jiġifieri bażikament ġara li x'inqabdu ovvjament ħarġu l-ismijiet tagħhom. Però dana huwa s-serjetà ta' dik iktar aċċentwat. Meta għandna sitwazzjoni fejn għandek skema ta' ċedoli illi la tipproteġi lill-konsumatur. U wisq inqas tagħti garanziji għal dak li huwa l-provenjenza tal-flus, jiġifieri il-flus li se jiġu depożitati f'dawn iċ-ċedoli mhumiex ġejjin minn attivitajiet li huma legali, minn attivitajiet illi jistgħu waslu għar-reat ta' ħasil ta' flus.